Nil-qaqom għal-programm ieħor ta' EBS News. Jina Sandra, u llum ovvjament ikollna nitkellmu fuq xġara Marsa Skala. Għal Marsa Skala mill-lider għalissa il-proġett twaqqaf. Twaqqaf ma jfissirx li wara ma jkomplix. Anka l-karozza tieqaf però tista' terġa' tistartja. Bl-Ingliż għadu jgħidulna shelved. Jien ukoll ġo shelf tiegħi għandi l-ġam. Ma niklux dejjem, però hemm qiegħed. Ġifieri, eżis avukati li toqgħdu tilagħbu bil-klib. Toqgħdux titnejku bina, biex m'aħniex fidili. Grazzi talli issa waqaftu, però in kampana xorta ħanoqgħodu għassa tagħkom għaliex l-esperjenza qalmitna biex ma nafdahomx. Ovvjament lob bil-klim ukoll sar bil-biċċa tal-passaporti fejn bdill-inkwiet kbir ħafna li għandna bejn ir-Russja u l-Ukrajina ġejna again taħt il-lenti tal-Ewropa minħabba din il-biċċa xogħol tal-passaporti. Biżgħat mill-Ewropa li imħabba l-passaporti tagħna li bejna lir-Russi infiltraw ħafna nies li ma tantx huma mill-ħelwien. U din qed tinkwita ħafna lill-Ewropa għandna l-mezzala li qed tagħmel pressure biex din l-iskema tieqaf. Hemm l-ADPD li qed jagħmel pressure ukoll biex li l-iskema tieqaf kompletament tiġi skrepjata. Il-Labour beħsiebu jżomma għaliex għalih donnu meta jagħmel xejn ħażin u reċenġ u n-nazzjonalisti qalu li iżomm huwa però ma jbijawx lir-Russi. Issa, jien il-lobby klimi dejjaqni. Jekk xi ħaġa hija ħażina, tibqa' ħażina. X'ebgħu jgħidulna l-Ewropa li di il-ħaġa tal-passaporti hija unethical u mhix tajba, u issa b'dil-gwerra li faqgħet li tista' tolqotna m'għandux jaqsam għax qiegħda l-vot, tista' tolqotna mela le, mela aħna ma neħdux fuel, ma neħdux tqiq, ma ngħixux dinja. Għandkom idea kemm minerali u affarijiet tesporta l-Ukrajina, ġifieri din hija xi ħaġa li eħel qegħdin fid-dinja tolqotna. U hemm bżonn li l-gvern tagħna irrealizza li din il-passport scheme għandha tieqaf kompletament. Għaliex kienet from its conception xi ħaġa anetika u barely legal li qatt moġbot il-ħadd. Ejja nġibu investiment nadif u investiment onesta u Malta. Ma jistax ikun noqogħdu dejjem fix-xifer tal-irdum bej legalità u illegalità. Wasal il-ħin li iva inkunu legali l-ħuta mir-rasa tinten affarijiet not farridu investiment nadif mhux nies li pruvaw jaħarbu mit-taxxa ta' pajjiżhom daw diġà magħhom ħajġibu berdin ta' nies li ma tantx huma iħobbu l-affarijiet legali mbagħad inħassu l-prezz aħna ejja nnatfu lura isem pajjiżna. Ma jistax ikun li konna dan il-lobby il-klim u berni ġast għax ħaġa jagħmlu għan-nazzjonalisti f'daqqa waħda ma tiġix nadifa jew tgħid li ħa tiskrepja kompletament din il-ħaġa inkella mhux għax jagħmlu għan-nazzjonalisti u mbagħad tiġi bil-barka tagħha. Dilu l-istess bħal tal-local plans. Mela fit-2006 il-local plans taħt in-nazzjonalisti kienu tajbin u l-laburisti kienu jgergru fuqhom. Kif talgħu il-laburisti f'daqqa waħda mill-luminazzjoni tagħha daw ġew tajbin. Issa bl-istess eżempju, bl-istess prinċipju qed tilagħbu l-istess affarijiet u din il-ħaġa ma jistax ikun li tkompli. Ġust għax xi ħaġa ta' jagħmilha partit ma tiġix tajba. Jekk xi ħaġa hija ħażina, ejja ngħidula ħażina. X'bajt nara dak tidwir bil-kliem dal-lobby il-kliem minn għandkom. Ejja nkunu onesti mal-poplu Malti ejja ma nkomplux nitmejlu bih. Jina Sandra, minn ximkien minn Malta, għalissa, au revoir!